Fil-qasam tas-saħħa se jibqgħu għaddejjin il-proġetti l-kbar li l-Gvern ħabbar u beda jaħdem fuqhom fl-aħħar snin bil-prijoritajiet jibqgħu li jonqos iż-żmien ta' stennija l-operazzjonijiet u fl-emerġenza fost oħrajn. Is-sena d-dieħla se tkompli tkun estiża l-kura primarja u jingħata bidu għal ħab reġjonali fis-sit fejn kien hemm il-Ground Pace Grasso fraħal ġdid. Se jibda wkoll il-proġett li se jwassal għal ċentru tas-saħħa ġdid f'Ħall-Kirkop. Is-sena d-dieħla se tibda ħidma li għandha twassal biex fis-snin li ġejjin ikollna sptar speċjalizzat fil-kura l-ommijiet u tfal. Il-proġett pilota li jwassal għal mediċini fid-djar ta' pazjenti tal-fuq minn 70 sena jew li għandhom problemi ta' mobilità se jilħaq aktar lokalitajiet. Bilan li jindirizza l-problema ta' diabete se jiddaħlu mediċini u insulini ġodda fil-formularju tal-Gvern, se jingħataw b'xejn ukoll glucose sticks għal min ibati mid-diabete ta' tip 1 u tip 2. Il-pazjenti bid-diabete se jkollhom benefiċċji ġodda. Pazjenti diabetiċi bil-kartuna s-safra se jibdew jibbenefikaw minn kura dentali bla ħlas, sussidju fuq in-nuċċalijiet, aċċess għall-antibiotiċi b'xejn fost oħrajn. Fil-formularju tal-Gvern se jidħlu wkoll mediċini ġodda kontra l-kanċer. Il-Gvern se jikkonsulta mal-imsieħba soċjali dwar l-introduzzjoni tal-lif mediku speċjali bi ħlas, bżieda mal-lif ta' mard statutorju lil ħaddiem li jkunu qegħdin jieħdu xi forma ta' kura kontra din il-marda. Se jkun hemm ukoll aktar persuni li jibbenefikaw mill-Karta Roża u għalhekk aktar mediċini jittieħdu b'xejn, filwaqt li l-Gvern se jniedi proċess ta' konsultazzjoni dwar il-proposta li ġenitur ikun jista' jibbenefika minn lif tal-mart meta jimirdu tfal. Mill-ewwel ta' Jannar se jsir kontra l-liġi it-tipjib f'karozzi fil-preżenza ta' tfal. Bħal fis-saħħa fl-edukazzjoni l-investiment huwa 1 miljunarju se jkompli l-bini ta' skejjel ġodda fejn għat-tielet sena konsekuttiva il-Gvern se jkun qed jibni 3 skejjel ġodda. Din id-darba f'San Pawl il-Baħar, Marsa Skala u r-Raba ta' Għawdex. Se jinbena wkoll ċentru ġdid għal ħarsien ta' tfal fl-iskola primarja ta' San Ġiljan, dan flimkien ma' xogħol fi skejjel oħra. Għal sena oħra se jerġgħu jiżdiedu l-istipendji pro rata biż-żieda l-għoli tal-ħajja. Dawk li jattendu l-Alternative Learning Program fraħal ġdid se jieħdu l-istipendju. Studenti b'diżabilità u studenti li jgħixu fid-djar tal-Knisja u konservatorji se jikkwalifikaw awtomatikament għal għotja supplementari mal-istipendju. Għas-sena d-dieħla wkoll se jkunu allokati 400,000 euro għal edukaturi minn skejjel statali u minn skejjel oħra li jitolbu li imħallas biex ikollhom ċans jistudjaw. Se jkunu investiti madwar 7 miljun euro fl-Università fi proġett kapitali li jinkludi l-estensjoni ta' laboratorji, faċilitajiet, residenza u parkeġġ f'Talqroq. Investimenti oħra se jsiru fl-Emkast.